Il-nofsinhar it-tajjeb, merħba bikom li ħasseguna għal din il-polza għadħul fil-konservatorju tal-Isqof għas fis-sekondarja għal-bniet. Nselmulkom minn Malta għal Għawdex, kif intom tafu applikajtu għal ftit postijiet li għad baqanna fil-konservatorju tal-Isqof ġewwa ir-Rabat Għawdex, għandna 26 l-applikant, għadina fil-kaxxa li ħaniftħu issa. Tajjeb, ħantellaw l-applikazzjonijiet nitfawhom fl-urna u ntellawhom waħda, naqraw l-ismijiet, naqrawhom kif jitilgħu u naqraw ukoll mbagħad wara nerġgħu naqrawhom. Minn daw is-26 applikant ninfurmakom li baqa' 4 postijiet biss ġewwa il-Konservatorju tal-Isqof Għawdex. Ġifieri l-ewwel 4 li se jiġu f'dina il-polza jiġu kuntattjati mill-iskola u offruti il-postijiet li baqa ġewwa il-Konservatorju tal-Isqof. Jekk xi ħadd minnhom jiddeċiedi li jrid jagħmel għażla oħra, fil-każ il-post li ħalli vojt jingħata lil min imissu. Nixtieq nirringrazzja lil Wi Media li laqgħuna għandhom sabiex nagħmlu din it-trasmissjoni. Nirringrazzja wkoll it-tim tal-komunikazzjoni tal-Kurja li jissapportjana, nirringrazzja wkoll it-tim tal-admissions u anke t-tim tal-iskola tal-Konservatorju tal-Isqof li qed naħdmu flimkien u nirringrazzja wkoll il-Nutar Aquilina li qed isegwi dan il-proċess. Issa nistgħu nibdew bil-polza, l-urna qiegħda ddur u dalwaqt intellaw l-ewwel waħda minn dawn it-tfal li intom applikajtu li ħajkun immissa post ġewwa l-Konservatorju tal-Isqof skola sekondarja ġewwa Għawdex. U l-ewwel tifla li għandna hija dik li għandha n-numru 42 Anne Marie Buttigieg. It-tieni hija n-numru 82 Sara Vella. Il-58 hija Kristina Caruana. Il-14 hija Silvia Marie Borch. Il-number 54 Angel Muscat. Number 86 Katia Camilleri. Number 20 Adria Marie Farrugia. Number 48, Cheyenne Grek. 38, Elise Zamit. Number 69, Lara Magro. Number 32, Mireille Grek. Number 92, Maja Teuma. Ħanaqra dawk l-ewwel 12 li għadhom kif telgħu. Nibda minn number 1 tal-ewwel Anne Marie Buttigieg. It-tieni ġiet Sara Vella. It-tielet, il-number 3, hija Kristina Caruana. Il-number 4, Silvia Marie Borch. Il-number 5, Angel Muscat. Il-number 6, Katia Camilleri. U il-number 7 hija dalwaqt ngħidilkom. Infakkar li din il-lista tal-riżultat ta' din il-polza tkunu tistgħu ssibuh għada filgħodu fuq il-website tal-Knisja, knisja.mt, fil-paġna tal-iskejjel tal-Knisja. Il-numru 7, number 7, hija Adria Marie Farrugia. Il-number 8, it-8 hija Cheyenne Grek. Il-number 9, id-9, hija Elise Zamit. Il-number 10 hija Lara Magro. Il-number 11, Mireille Grek. Il-number 12, Maja Teuma. U il-number 13 hija dik li għandha number 71, Marilyn Schwireb. Waraja 16, Maraja Gauci.
64 Colette Attard, 56 Mirana Falzon, 28 Annalisa Farrugia, 33 Niam Marie Bugeja, number 55 Shezia Galia, number 94 Amy Jo Attard, number 78 Shania Portelli, 93 Anne-Marie Bugeja, number 88 Cristina Vella, in number 63 Maria Jane Azzopardi, in number 75 Maris Cefai, in number 10 Nicole Buttigieg. Naqra l-aħħar dawk li għadna kif tellajna, number 13 13 Marilyn Schwireb, il-14 l-14 Mariah Gauci, il-15 il-15 Colette Attard, il-16 number 16 Mirjana Falzon, il-17 il-17 Annalisa Farrugia, il-number 18 Niam Marie Bugeja, u il-number 19 hija Shezia Galia, il-number 20 Amy Jo Attard, il-number 21 Shania Portelli, il-number 22 22 Anne-Marie Bugeja, il-number 23 Cristina Vella, il-number 24 Maria Jane Azzopardi, u il-number 25 hija Maris Cefai, u il-number 26 hija Nicole Buttigieg. Dak huwa r-riżultat ta' din il-polza għadħul fis-sekondarja fil-Konservatorju tal-Isqof ta' Għawdex ġewwa Għawdex. Nawguraw il-dawk li ġew fuq quddiem u l-oħrajn ukoll fl-edukazzjoni tagħhom li kollox jibqa' miexi il quddiem. Nirringrazzja lill-We Media mill-ġdid tal-li tawna dan is-servizz, il-tim tal-komunikazzjoni tal-Kurja, il-tim tal-Tħul, il-tim ukoll tal-Iskola tal-Konservatorju li qed naħdmu magħhom. Nirringrazzja wkoll in-notar li qed isegwi dan il-proċess u jara li kollox imur tajjeb. Infakkarkom li r-riżultat ta' din il-polza u anke l-video ta' din it-trasmissjoni li għadna kif għamilna issa tistgħu issibuhom fil-paġna tal-iskejjel tal-Knisja fuq knisja.mt. Nawguralkom minn qalbi u jalla l-bambin jieħu ħsiebkom anke f'dawn iż-żminijiet diffiċli. Insellmilkom.